L-Istitut tal-Istudji Turistiċi, l-ITS, inawgura l-ewwel sena akkademika tal-Malta International School f'Shanghai, iċ-Ċina, l-ewwel 39 student. Dan isegwi ftehim ta' kollaborazzjoni bejn l-ITS u Shanghai Industrial and Commercial Polytechnic, iffirmat is-sena l-oħra biex jinħoloq l-ewwel kampus edukattiv minn istituzzjoni edukattiva lokali barra minn xtutna. L-istudenti se jibdew bl-istudji tagħhom bi programm ta' sentej f'Higher National Diploma, inkluż tal-lingwa Ingliża. Dawk l-istudenti li jieħu l-istandards tal-programm se jkollhom l-opportunità li jkompli bl-istudji tagħhom lejn baċċellerat fil-kampus tal-ITS pajjiżna stess. Dan ukoll parti mill-istrateġija ta' internalizzazzjoni kontinwa tal-ITS imnedija fl-2015 li għandha lan li tagħti edukazzjoni u taħriġ ta' klassi dinjija mhux biss lill-istudenti Maltin u Ewropej iżda wkoll lil dawk f'pajjiżi terzi. Il-kap eżekuttiv tal-ITS, Pierre Fenech, li attenda l-ftuħ l-inaugurazzjoni tal-Malta International School flimkien mal-Ambaxxatur Malti għaċ-Ċina John Busuttil u l-Konslu Ġenerali Liza Zoppardi, indirizza lill-ewwel studenti u awgura li tal-ftehim ma' istituzzjonijiet barranin jissoktaw fi żmien li ġej. Ħarsu l-qoddim biex dawn il-kollaborazzjonijiet jibqgħu jiżdiedu u eventwalment naraw li l-istudenti li se jibdew jittrenjaw magħna hawnhekk ġewwa Shanghai jkollhom il-possibilità wkoll li jkomplu jistudjaw magħna ġewwa Malta. Sqarrija mill-ITS ikkwotat lill-Ministru Malti responsabbli għat-Turiżmu Creighton Bartola jgħid li din l-awgurazzjoni timmarka pass importanti fl-impenn ta' Malta li tipprovdi edukazzjoni turistika ta' livell għoli fuq skala globali. Tenna li għaldaqstant il-Gvern Malti jugburi li qed jappoġġja inizjattivi simili li jsostnu r-reputazzjoni ta' Malta bħala ċentru ta' eċċellenza fit-taħriġ fit-turiżmu u fl-ospitalità.